Fost il-ħafna inizjattivi tal-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu favur il-qari, nistgħu nsemmu dik tal-Ambaxxaturi tal-qari. It-tim tagħna żar waħda mill-attivitajiet imtella fih dan il-programm sabiex jifhem aħjar il-popolarità ta' dawn l-inizjattivi. Xogħol l-Ambaxxaturi tal-qari huwa li kemm jista' jkun inħeġġu l dawk it-tfal li nkunu żorna l-klassijiet tagħhom fl-iskejjel primarju anke sekondarji biex naturalment inħeġġuhom biex jaqraw aktar u jsiru jafu aktar kemm huwa sabiħ il-qari u kemm hija sabiħa d-dinja tal-ktieb. Mela l-Ambaxxaturi tal-qari jikkonsistu minn nies diversi ġejjin minn oqsma differenti mis-soċjetà Maltija, fosthom insibu atturi, footballers, xandara, ġurnalisti, u dan il-grupp varjat jagħmel dawn l-attivitajiet iktar interessanti minħabba li għandna taħlita sabiħa u għalhekk il-programm ikun iktar dinamiku. Barra minn dawn l-ambaxxaturi għandna wkoll numru ta' awturi lokali li jieħdu sem u barra li jħeġġu l-tfal jaqraw jħobbu l-qari anka li jħobbu l-kitba u jesprimu l-kreattività tagħhom permezz tal-kitba. Insellmilkom jiena Antonja Mikallef, ħafna jafuni mill-xena tal-aħbarijiet, però jiena wkoll ambaxxatriċi tal-qari. Ilni involuta f'dan il-proġett tal-Aġenzija Nazzjonali għal-Litterizmu sa mill-bidunet jisu mill-2014 lawn tul dawn is-snin kollha jiġifieri kemm il-darba ġejna fl-iskejjel u norganizzaw dawn is-sessjonijiet ta' qari. Nkun hemm kodba jipprovduhom l-Aġenzija huma kodba vera sbieħ adattati għal-atfall li nkunu ħanaqraw għalihom u naqrawhom l-hom fil-klassi. Jien personalment nħobb naqraw u nipprova nagħmel ftit is-sessjoni u tfal tuħu gost meta tarhom jipparteċipaw u jsaqsu u jippruvaw jaqtaw se jiġri. Insomma, tibda tara kemm il-qari huwa vera xi ħaġa vera sabiħa u vera tajba għal dawn it-tfal. Hopefully wara kull sessjoni nħajjar dejjem iktar tfal jagħmlu użu mill-librerija u jaqraw. Waqt l-attività tal-ambaxxaturi tal-qari, dawn l-individwi jżuru klassijiet differenti u jaqraw lil grupp jew klassi ta' studenti. Wara li jinqara l-ktieb u s-sessjoni tkun jew bil-Malti wkoll jew bl-Ingliż, fl-istess tfal ikollhom l-opportunità li jistaqsu lill-ambaxxaturi xi mistoqsijiet fuq il-ktieb li jkun inqara. Barra minn hekk ukoll jistaqsuhom ukoll xi mistoqsijiet fuq ħajjithom. Huwa importanti li wieħed jaqra bil-Malti għaliex hemmhekk tkun qed tara l-lingwa kif inhi l-lingwa tagħna għax aħna anke minħabba l-influwenzi li għandna mit-televiżjoni spiss nitfixklu meta nitkellmu, jista' ma nitkellmux bil-Malti biss jew bl-Ingliż biss, jista' noqogħdu nħaltu bejn it-tnejn. Jien l-ewwel waħda ta' kollha kemm aħna nagħmluha. Però il-qari huwa importanti jieħdok f'dinja kompletament differenti minn dik li ngħixu fiha, jħallik liberu li timmaġina dak li qiegħed taqra u fl-istess ħin tistrieħ u titgħallem għax ejja ngħiduha kif inhi nsallhom il-ġurnata ġieli naqra xi ħaġa jkun hemm kelma inkun smajta l-ewwel darba u mmur nfittixha biex nara x'inhi. Allura l-qari huwa minniera ta' affarijiet ta' ġid li jista' jissarraf għall-persuna. Tama li ħafna aktar minnkom id-dar li qed taraw dan il-messaġġ taqbdu ktieb u taqrawh. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.